L-ewwel kien ftehim li ntlaħaq bażi tal-ħafna fiduċja li teżisti bejnietna 27 membru, anzi l-27 mexxej tal-istati membri. Dik kienet it-tema prevalenti l-fiduċja ta' bejnietna. Imma mbagħad l-għan ewlieni illi wasalna għal ftehim dwaru kien illi rridu nbaxxu il-prezzijiet tal-enerġija. Għamilni ħdam b'diversi modi. L-ewwel nett il-metodu ta' xiri konġunt fuq bażi volontarja ta' xiri konġunt tal-enerġija. Imbagħad rimedju ieħor illi ġie diskussu ntlaħaq bil dwaru wkoll huwa fejn l-istati membri se jkunu qed iresqu l quddiem 15% tal-storage capacities tagħhom biex jintużaw mill-blok sħiħ tal-Unjoni Ewropea. Hemmhekk aħna pajjiżna ġie eżentat minn dan l-obbligu u hemmhekk kienet xi ħaġa fejn għamilna l-vuċi tagħna u poġġejna l-vuċi tagħna b'mod b'saħħtu, imma din l-istrateġija mbagħad tara kif tirrifletti preċiżament ma' dak li għamilna aħna bħala gvern konsistentement għal dan l-aħħar xhur. L-ewwel meta kellna l-pandemija, u mbagħad mill-24 ta' frar ta' din is-sena il-qudiem meta bdiet il-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja fejn ħadna din deċiżjoni strateġika li bħala gvern inżommu l-prezzijiet tal-enerġija stabbli. U tara dik l-istrateġija llum li qiegħda fuq fom kull mexxej tal-istati membri l-oħra kollha. L-importanza li nipproteġu lin-nies tagħna, l-importanza li nipproteġu lin-negozji tagħna miż-żieda u mill-impatt tal-prezzijiet se tkun ukoll strateġija li se nkomplu nitkellmu dwarha fil-budget ta' nhar it-tnejn illi ġej fejn se nitkellmu dwar l-importanza tal-istabilità li se nkunu qegħdin nagħtu bil-budget, stabilità wkoll serħan il-moħħ lill-poplu tagħna u għalhekk nemmen li din hija strateġija ewlenija.